Il-kuġina ta' Bernice Kassar qalet li żewġa Rodrik kien għeddet lill-vittma b'sikkina quddiem iż-żewġ tuliedhom għax ma riditx tmur għawdex miegħu f'jum l-omm. Konsegwentement hija għamlet taħta meta bdiet tnaddaf warajha huwa kien qalilha ara x'għamilt bidejk. Kien proprju hawn meta Bernice telqet mid-dar. Il-kuġina qalet ukoll li Bernice Kassar battitilha messaġġ fil-lejl qabel inqatlet u qaltilha li żewġha kien tilef il-kontroll u li kienet tinsab imbeżża. Dan intqal fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud waqt il-kompilazzjoni li għaddejja fil-konfront ta' Rodrik Kassar li jinsab mixli bil-qtil ta' martu. Rodrik Kassar wieġeb li mhux ħati għal 15 l-akkuża. Il-qariba ta' Bernice qalet li minkejja li l-vittma kienet ibblokkjat lil żewġha huwa beda jibgħat l-emails u ċempel fuq il-post tax-xogħol tagħha. F'Novembru, ix-xahar meta nqatlet, Bernice kienet saħansitra qalet lil din il-qariba tagħha li kienet qed tibża li Rodrik kien se joqtolha. Meta marret lura fid-dar matrimonjali sabiex tiġbor l-uniformijiet ta' tfal, Rodrik insista li t-tifla tibqa' miegħu. Il-kuġina tagħha qalet li kien jittratta għar minn annimal. L-allegat qattil saħansitra ma kienx iħalli lil uliedu jieħdu l-ġugarelli għand in-nanniet. Fil-11 ta' Novembru il-Pulizija ssejħet minħabba kommozzjoni li qajjem l-allegat qattil ħdejn il-karozza tal-vittma. Il-psikologu ta' Bernice Kassar qal li hi kienet titrijat u li kienet viżibbilment imbeżża. Intqal kif minkejja kollox Bernice baqgħet tħobb lil Rodrik u kien jiddispjaċiha għalih.